Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Karmel Kirkop. Ħuti ejja narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej stidinna għalija. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, mulej ħniena. Int li sirt bniedem bħalna fil-ġuf safi tal-Om Verġni, Kristu ħniena. Int ilejna il-paċi ta' dawk li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek, għaliex aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ari mit-tieni ittra ta' San Pawlo Apostol Korintin. Ħuti, mhux li kontu tieħdu ftit paċenzja bil-bluwa tiegħi. Naf, iva, li tieħdu paċenzja bija. Jiena għajjur għalikom bl-istess sejra ta' Alla, għax jiena arrastkom lill-arus wieħed, bħalli kieku kontu xebba safja biex irressaqkom quddiem Kristu. Jiena nibża li bħalma s-serb qarraq beva bil-ħażen tiegħu, hekk femmitkom jitħassru mis-sempliċità u s-safa tagħhom fi Kristu. Għax jekk xi ħadd jiġi jxandar Ġesu ieħor, mhux dak li xandarnilkom aħna, jew tieħdu spirtu ieħor barra dak li ħadtu, jew xi evanġelju ieħor barra dak li lqajtu, intom kontu tistabru bih. Naħseb li jiena minix inqas minn dawn l-apostli kbar, jekk jien ma ninqalax fil-kliem, ninqala fl-erf. Dan aħna wrejnijulkom bid-dier, b'kull mod u quddiem kulħadd. Jaqgħu għamilt xi dnub mejjed meta jien iċċekkint li l-nifsi biex intom tolew, meta ħabbartilkom l-Evanġelju ta' Alla b'xejn, neżżajt il-knejjes l-oħra bil-laħat minn għandhom l-għajxin tiegħi biex naqdi lilkom, u meta ġejt għandkom u ġejt fil-bżonn ma dejjaqt lil ħadd. Aħtiġijiet tiegħi ħasbu fuq illi ħasbu l-aħwa li ġew mill-Maċedonja. F'kollox ġibt ruħi b'mod li ma nkunx ta' pis għalikom, u hekk nibqa' inġib ruħi. Fuq il-verità ta' Kristu li hemm fija, din ir-raġuni għal ftaħir tiegħi ma joħodi li ħadd fl-inħawi tal-akkja. Għaliex? Għax ma nħobbkomx? Alla jaf li jiena nħobbkom. Il-kelma tal-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Ir-rod ħar lil mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom daw kollha li jitaxqu bihom. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Kollu ġmiel u kobbor emil il-mulej, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Is-sewwa u l-ħaq emil idejh ta' min joqgħod fuqhom il-preċetti tiegħu, iwettaq għal dejjem ta' dejjem, magħmula bis-sewwa u bid-dritt. Is-sewwa u l-ħaq emil idejk mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Irċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Alleluja.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn min għalihom li iktar ma jgħidu iktar jinstemu'. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Meta jiġi xi ħadd minn uliedkom, mill-ewwel tittendu, speċjalment ġi mill-iskola, bħalissa għaddejjin fl-eżamijiet. Mill-ħarsa ta' wiċċu taqraw kif mar fl-eżami jew kif marret fl-eżami, x'ġara l-iskola u ma ġarax. Għaliex? Għaliex l-imħabba tagħkom taqra mhux sempliċement l-email, imma taqra dak li hemm fil-fond tal-qalb. Kemm drabi ommok, ftakru intom stess fil-ġenituri tagħkom jew missierek, kif tidħol it-tar x'ġara, x'inqala, x'ġralek. Sa dan nagħmluh aħna bejnietna. Imma ħafna drabi aħna li ndubitaw l-imħabba ta' Alla l-missier lejna. Ħafna drabi aħna naġixxu bħal pagani li min għalija aktar ma ngħid Alla aktar ħajjismani. U ninsa din is-sentenza qawwija li qalilna Ġesu: tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma intom titolbuhulu. Kittieb Franċiż kiteb ukoll din il-frażi qawwija fuq il-mod tat-talb tagħna. Għal ħafna drabi aħna lil Alla nittrattawh daqs li kieku u l-ispiżjar tagħna. Għandi uġieħ ta' ras, mena ħammur għand l-ispiżjar, tini l-mediċina. Għandi għadmi juġani, tini xi ħaġa għall-artrita. U l-Alla nittrattaħ daqs li kieku ma jafx għandi bżonn. U dan xi fisser, xuri li r-relazzjoni tiegħi ma' Alla mhijiex tant relazzjoni mibnija fuq l-imħabba, imma hija mibnija fuq kemm jien ħanieħu, fuq kemm jien ħanirċievi. U dan huwa żbaljat. Kemm drabi meta anke tkun titlob u tgħid imma jien qed nitlob għal xejn. U proprju ċerti affarijiet ma nilqawhomx, ma jsirux f'ħajjitna għaliex qed nittratta b'dan il-mod żbaljat. U hawnhekk fil-Vanġelu tal-lum qed jgħidilna mill-ewwel il-mulej kif għandna tkun ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Ir-relazzjoni tagħna ma' Alla mhux dik ta' tini biex jien nagħtik jew ħanoqgħod kwiet
biex inti tatini il-premju, imma r-relazzjoni tiegħi ma' Alla trid tkun bħal dik ta' tifel ċkejken li jafda kollox fl-imħabba tal-ġenituri, fl-imħabba tal-missier, fl-imħabba tal-om. Meta titolbu hekk. Missierna. Ħaġa oħra, l-ewwel kelma. Ma qalniex itolbu u jgħiduli missier. Għax aħna l-kollu liedu. Mela meta jien qed nitlob l-ewwel kelma diġà u qed ngħidlu missierna, dik il-kelma missierna trid tfakkarni li jien minniex waħdi fid-dinja, li jien marbut, li jien ħobb il-ħuti, li nirrispettahom, li naqdihom, mhux imparla kontra ħija, kontra oħti, niġġudika. Jekk jien nagħmel dawn l-affarijiet, kif nista' nistenna li l-mulej ħajjisma' t-talba tiegħi? Li inti fis-smewiet ma jfissirx li inti jinbiet, imma fis-smewiet ifisser li inti l-ħarsa tiegħek qiegħda bħas-sema kontinwament fuqna biex tħarisna. Aħna qegħdin taħt il-kappa tiegħek u għax jien qiegħed taħt il-ħarsa tiegħek jien ngħidlek ħajjitqaddes l-isem tiegħek. U jitqaddes l-isem tiegħek mhux bil-paroli, imma bil-mod ta' kif jiena ngħix id-dinjità tiegħi umana. Ħatiġi saltnatek. U s-saltna tiegħu kif tiġi fostna? Billi jien nagħmel mhux li jgħidli moħħi u li jidirli jew jgħidli ħadd ieħor, imma nagħmel li jgħidli hu. U x'inhu jgħidli? Qed jgħidli biex nkun kapaċi naħfer. Rajtu? Tlaqna mill-missierna aħna l-koll u nagħlqu billi nitolbuh jenna naħfru lil xulxin. Sakemm ma naslux biex naħfru, is-saltna ta' Alla fina mhix se ssib l-eruq. Il-grat tal-ħajja spiritwali hu il-mod ta' kemm jien lest li naħfer. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Għaliex aħna meta naħfru ma nkunu qed nagħmlu xejn speċjali ta' fux. Qed nagħmlu dak li jagħmel lilna l-mulej. Qed insiru nixfuh. Qed nuru li aħna uliet missieru wieħed. Iju aħna wkoll irresqulu it-talbiet tagħna. Fiduċjuż li huwa jilqa' it-talba fraġli tagħna. Nitolbuh u ngħidulu għalhekk ħajkun li trid int. Ngħidu flimkien ħajkun li trid int. Għar-rajja tal-Knisja sabiex maquda fis-smigħ tal-kelma u fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti iħabbirku tassew għall-għaqda fost l-insara. Nitolbu ikun li trid int. Għal dawk li għandhom responsabiltajiet edukattivi u ċivili sabiex fil-ħidma tagħhom jgħinu ħalli kull bniedem jgħix tassew fi-sliem, ħajjiqfu il-gwerer u l-ġlied li qegħdin ikissru l-umanità. Nitolbu għal dawk li fil-ħajja żbaljaw sabiex jerġgħu jsibu t-triq tas-sewwa u jagħmlu esperjenza tal-maħfra fil-komunità. Nitolbuk mulej int li ġejt fostna biex taqdina u mhux biex taħkem fuqna.
ixħet il-ħarsa tiegħek ta' mħabba fuq is-seminaristi Samuel Aquilina u Viktor Marlon Bajjada li propju għada sejrin jirċievu l-ordinazzjoni tad-diakonat. Nitolbuk mulej miex bin dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, permezz tal-ħarsa tagħha kompli tixħed fuqna ħarstek, ħatiġi fostna fil-familji tagħna saltnatek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla li f'kull ħin iġġedded fina id-doni tal-ħajja, żomna dejjem fil-grazzja tiegħek biex nuru quddiem kulħadd l-imħabba u l-ħniena li inti turi magħna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, dawn id-doni li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamil nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kum, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jehud jeżjes, namlu dak li qalilna l-mulej Ġesu. Itfgħu ħarsitna fuq il-missier fiduċja ta' tfajjel xkejken u ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu. Dentro.
nitolbu. Is-sagrament imqaddis tiegħek mulej li bih tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li huwa jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristus Jedna. Nixtieq nfakkarkom li l-lejla nagħmel appella għal volontiera, il-lejla se jsir l-aħħar ħasejl tas-santwarju bi preparazzjoni għal festa tal-Madonna ta' Pilu li se tiġi ċelebrata propju nhar it-tnejn li ġej, peress li 22 ta' Ġunju hija il-festa tal-Korpus. U għalhekk is-sena tiġi trasferita għat 23 ta' Ġunju. Għalhekk inħeġġixkom li min jista' jiġi jenna lejla il-ħasejl se jsir fis-7 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.